Raġel ta' 33 sena manħażab barba jinżamm arrestat wara li tressa l-qorti l-ħadd filgħodu akkużat li jedet lill-eks sieħba tiegħu li joqtolha jekk titilqu. Il-prosekuzzjoni spjegat kif Alvin Pulicino kien ġie arrestat wara li qatta l-mandat tal-arrest li wrewh il-pulizija u saħansitra prova jaħrab minn fuq il-post. Dan wara li l-eks sieħba tiegħu għamlet rapport ma' taqsima tal-vjolenza domestika wara li Pulicino beda jagħmel kuntatt magħha biex terġa' tkun f'relazzjoni miegħu. Hija sostniet ukoll li kkawżalha biża' meta dida li kellu arma kargata lija u għal-familta. Saħansitra l-ġimgħa li għadda, imbagħad kienet għand il-familja tas-sieħeb tagħha meta beda jċemplilha u qalilha li se jkun qed joqtolhom kollha kemm huma. Matul is-seduta ir-raġel instab ukoll ħati ta' disprezz lejn il-qorti kif kellu jiġi mwissi aktar minn darba mill-Maġistrant Viktor Għaxa sabiex irażżan lil sienu u jpoġġi bil-qiegħda iżda minkejja twissijiet kontinwi ir-raġel m'bdiex. Permezz tad-difiża Pulicino għamel talba l-ħelsiem mill-arrest ma dan ukoll il-prosekuzzjoni ma qablitx dan kif l-imputat għandu passat kolorit anke b'aktar rapporti ta' vjolenza domestika. Il-prosekuzzjoni spjegat ukoll li Pulicino kiser il-kondizzjoni imposti fuqhom il-qorti f'każijiet differenti oħrajn. Bekk il-qorti ċaħdet it-talba tal-ħelsiem mill-arrest u ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-vittma.